ta' xitwa ġewwa Betlem f'kesħa kbira f'armi ftuħ. Daħlet ommu wildet jiben qalbi l-bejjem li saħnu. Dik l-om f'qajra Marija u Ġesu dik it-tarbija. Huwa ġie mis-sema fostna ħalla l-kobor ħalla il-ġid. Ex fil-faqar fid-batija rrit jinħek bal-aqwa sid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-hawnhekk nilqakom hawnhekk intikom il-bidu ta' sena ġdida, il-bidu ta' sena tajba lilkom il-familji. Ġbarna hawnhekk għal darb'oħra biex anke niltaqgħu ma' Ġesu. Hija ħaġa xierqa illi fl-ewwel ġurnata tas-sena niltaqgħu ma' Ġesu anke fl-Ewkaristija. Illum il-Knisja wara l-miliet tgħidilna nerfgħu ħarskom il fuq u ħarsu lejn l-omm ta' dan it-tifel, lejn Marija. Għalhekk il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-imqazza, anzi s-solennità, skużawni, tal-imqazza Omm Alla Marija. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija nippreparaw irwieħna billi nirrikonoxxu ħtijietna u dimalla nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalina il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna l-tijiet tagħna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. U disa tal-lum ser nofruha b'suffraġġju għar-Ruħ Joseph Xwireb. Nitolbu. U Alla interiet li l-imqazza Marija ssir omm ibnek u tibqa' verġni u hekk offrejt lill-bnedmin kollha l-ġid tas-salvazzjoni għal dejjem. Għamel li nħossu l-qawwa tat-talb tagħha għalina. Aħna li bija il-qajna lil-min tagħna l-ħajja. Ibnek Ġesu Kristu Siedna li walla miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Isejħu ismi fuq uliet Iżrael u jien imberikhom. Qari mill-ktieb tan-Numri. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu, kellem lil Aron u lil uliedu u għejdilhom, meta tbirku lil uliet Iżrael hekk għandkom tgħidulhom, ibirkek il-mulej u jħarsek, jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik islim. Hekk huma jsejħu ismi fuq uliet Iżrael u jien imberikhom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla, salm risponsorjali ngħidu flimkien, iħenna lina Alla u jberikna, ngħidu flimkien, iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu.
biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha salvazzjoni tiegħek. Ngħidu flimkien iħenna lina Alla u jberikna. Jitennew il-ġnus u jgħannu bil-ferħ għax tirġi l-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art intmexxihom. Ngħidu flimkien iħenna lina Alla u jberikna. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarfa l-ieħor. Ngħidu flimkien iħenna lina Alla u jberikna. It-tieni qari. Alla bat lill-ibnu imwielet minn mara. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostolu l-Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja ta' żmien, Alla bat lill-ibnu imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi biex ikollna l-adozzjoni ta' ulied. U għax intom ulied, Alla bat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna jgħajjat, Abba, Missier. U hekk m'intix iżjed irsir, iżda iben, u jekk iben werriet ukoll bil-grazzja t'Alla. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lil Alla. Kjoġobkom nqumlu iqfa l-Evanġelu. Alla fl-modi kellem l-missrijietna ħafna drabi u b'ħafna manjiri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' ibnu. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan bdew jarfu b'kull ma kienet qalilhom dwar din it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha beqgħet tos f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejnha u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, isebħu u jifaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu, kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-tmiem il-jum biex it-tifel jagħmlulu ċirkonċiżjoni semmewh Ġesu, bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelu nitnatmu minnu bid. Blajnuna Alla bdejna sena ġdida. Iż-żmien. X'inhu żmien? Illum il-Knisja tgħidilna ħarsu naqra lejn Ġesu, Marija, li ż-żmien tagħha għexitu u imlietu balla, kienet il-mimlija bil-grazzja. Jien dejjem ngħid jien x'ħan jieħu minn dan, x'ħaj jiswili dan għal ħajti. Kif Marija ser tkun l-eżempju għalija għal ħajti. Mela Marija kienet l-ewwel ħaġa, l-ewwel tabernaklu. Marija kellha l-Ġesu l-ġalġuf tagħha għal 9 xhur. Nixtieq niġbed ftit l-attenzjoni tagħna għax aħna u nagħmlu sewwa, immorru Ġerusalemm, immorru fuq il-Golgota, immorru Betlem u tarana immissu l-kuruni, imbusu fejn kien hemm il-maċtura. Imma kultant ninsew li kull meta nirċievu l-Ġesu, idejna jkunu l-maċtura ta' Ġesu. Kull meta nirċievu lil Ġesu aħna ngħidu Marja kellha grazzja kbira li kellha il-Ġesu fil-ġuf tagħha għal 9 xhur. Aħna kull meta nitqarbnu ikollna l-Ġesu fis-sider tagħna, fil-qalb tagħna, fis-silenzju nistgħu nkellmuh għal dawk il-ftit minuti sakemm l-Ewkaristija l-ostja ma tikkun smax ruħha. Araw x'intimità daħal Ġesu mal-bniedem. X'ħan nitgħallmu aktar minn Marija?
Marija bħala jiena ċert għexet il-povertà. Jiena naħseb mawx fid-dinja illi ma xtaqitx u ma tixtieqx li tagħti l-aħjar lil-bina. U bir-raġun naraw l-ommijiet jixtru l-aħjar prem, l-aħjar żarbun, jirranġaw il-kamra, jisbħuha u jippreparaw għat-tarbija. Taħsbu li Marija ma xtaqitx li kellha bennina sabiħa għal Ġesu? Taħsbu li Marija ma xtaqitx li Ġesu jitwieled f'dar sura ta' nies? Però Marija għexet il-povertà. Jien qed ngħixed il-povertà? Mhux dejjem, għax id-dinja llum iġġenninna biex dejjem nixtru, nikkonsmaw. U tispiċċa tixtri dak li m'għandek bżonn. Jien mhux l-ewwel darba li nkun ġaħanut, ara kemm hu sabiħ da żarbun, ara kemm hu sabiħ dan, u mbagħad naħseb ftit imma kemm għandi żraben wieħed, tnejn, tlieta, erba', kemm nilbes minnhom. In-nisa hawnhekk forsi jagħmlu għalija, imma insomma dik qed niċċajta taf dak is-sens. Imma kultant il-povertà mhux li ma jkollokx, li ma tonfoqx iż-żejjed. Mhux biex tfaddal u tkeddes għax aħna nafu li l-ħajja tagħna f'malajr tispiċċa, mhux biex nibżew ta' imma infadlu nagħmlu sewwel, speċjalment jekk għandna l-ulied, però mhux li ssir il-fissazzjoni ta' rasna. Il-povertà anke fl-affarijiet sempliċi. Ma norbotx qalbi, darba kien hemm misqof lili qalli Father Vince, mhux hawn l-Italja, qalli aħna norbtu qalbna anke ma' kexxun biċ-ċavetta dak tiegħi u ma jiftaħuli ħadd. Dak tiegħi wara xi ħadd imissuli. Għax pandemonju. Ġifieri din hija wkoll il-povertà. Marija għexet il-povertà. Ġifieri il-povertà ma jfissirx li ma jkollokx tiekol, ta' tifhmux ħażin. Il-povertà hija li ma ittajjarx il-flus għal xejn biex tkun tista' tgħin il min għandu bżonn. Għax hawn ħafna min għandu bżonn. It-tieni punt dwar Marija, is-silenzju li għexet Marija. Illum rajna r-rajja. Ir-rajja, kemm il-darba forsi smajtu, kienu l-iktar nies ħżiena għall-Lut, għax la kienu jmorru knisex, min kien jħossib ir-rajja jrid joqgħod man-naċ. U ma jistax jħalli n-naċ għax kien jiġi l-lup u jaqridhom. Allura kienu nies l-iktar kienu mbedin mit-tempju. Imma Alla lilhom irrivela lilu nnifsu, mhux irrivela l-Vanġelu jgħidilna li għallhom x'kellu jgħaddi minn dan it-tifel u bagħathom biex Marija tippreżentalhom il-Ġesu. Araw kif imlew għall-ħajja tagħhom, Marija mlieta l-ħajja tagħha imma mlieta b'affarijiet ta' virtu sbieħ. U l-ħajja tiegħi u tagħkom kultant nimlew b'affarijiet kif tafu intom illi x'int tfittex. Kont qed nitkellem ma' Dunġer qed jgħidli l-ħajja tagħna ma nimlewiex tkun bħal xkora vojta. Għandna hawn bil-Malti, xkora vojta ma teqafx. Issa l-ħajja tiegħi xi nimpoġġija tieqaf għax mimlija bl-affarijiet bis-sens jew mimlija bl-affarijiet bla sens. Issa ma jfissirx li qed ngħidilkom kull darba ngħidha, tittimlija b'ħafna affarijiet imma importanti li jkun hemm affarijiet bis-sens ukoll. U l-aħħar punt li nixtieq naqsam magħkom Marija ppreżentat lil Ġesu kienet lesta li tagħtih lil Ġesu. Immaġinaw li ma' tissakrifika lil bina għall-imħabba ta' ħadd ieħor. Marija kienet taf li Ġesu ħajmut għalina, imma frattant offritu, bħalma offritu lir-rajja. Offritu tafu ġifieri aħna kultant ma nirrealizzawx. U ħan nispiċċa b'din l-istorja żgħira li ġrat lili, nispera li nfehmilkom sewwa. Offritu tagħtu. Darba u din jiena ikklikkjajt spjaċi indunajt x'għamlet Marija meta għaddejt minn din l-esperjenza li ħana rakkuntalkom. Jiena kont naħdem f'aġenzija tal-vjaġġar qabel ma sirt qassis u kont insifer spiss u kont Florida fuq xogħol. U għamilt il-bieb ovvjament. 3 żgħażagħ u konna mmorru għand ommhom kienet issajrilna qed tewsija hemm nixorbu xi 2 berra bħalma jagħmlu żgħażagħ kollha. U l-Amerika daħlet f'xi gwerra u jiena ma kontx noqgħod hemm, kont immur niġi.
U kitbu li batu għalihom biex imorru f'dil gwerra u darba fost l-oħrajn irċevejt ittra l-wieħed minnhom spiċċa mejjed. U tant konna ħbieb li meta rġajt mort din l-om ta' dak li miet tat-tifel li miet stidnitna d-dar tagħha. Nimmaġina anke x'kienet tiftakar f'bina x'intara lilna u għallita kemm il-darba kieku ibni qiegħed hawn magħkom. U xrobna ftejt forsi żejx birra forsi anke ftit żejjed, ħadna xi birra żejda. U dan wieħed minn sħabu li kien miegħu, jien ma kontx naf eżatt kif miet, imbagħad wara sirt naf. Alla tgħid ibnek kien iħobbna, forsi kien xorob xi ftit. U din niftakar tellet rasa u ħarset ħarsa lejh. Qaltlu x'seta' jagħmel ibni aktar għalik. U jiena bqajt naħseb fuq imbagħad wara saqsejtu l-wieħed minnhom. Għalli konna f'banker tal-konkrit kien bil-lejl u l-għadu jitfa' hand grenade kienu 3 flimkien ġal-banker u dan it-tifel ta' dil-mara jintafa' fuqha istintivament biex jisalvhom tisplodi lilu toqtlu għax kien bdaqqu fuqha ovvjament imma huma t-tnejn isalvaw. Tidu taraw il-ħarsa ta' din l-om x'qalla tgħid ibnek kien iħobbna u qaltlu x'seta' jagħmel ibnej iktar għalikom. U dak il-ħin wara qatt naħseb kien għamlu din id-domanda lil Marija lil Madonna. Tgħidilna x'seta' jagħmel ibni aktar għalikom. Stajt nagħmel jien aktar għalikom li nissakrifika lill-ibni biex intu jiena nistgħu mmorru l-ġenna, nistgħu nsalvaw, nistgħu nirċievu l-magħmudija, nistgħu nqerru. Għax mingħajr il-mewt u l-qawmin ta' Kristu kieku m'għandniex sagramenti. Din Marija minn dakinhar Marija bdiet tfisser xi ħaġa aktar għalija f'ħajti. X'seta' jagħmel u sikwit nismani, x'seta' jagħmel ibni aktar għalik. Milli jagħti ħajtu għalik, il-Vanġelu jgħidilna kien bniedem bla sura fuq is-salib u Marija qagħdet hemm u fritu taħt is-salib għall-imħabba tiegħi u tiegħek biex tarana salvi. Din hi l-festa tal-lum Alla frattant tagħtu lilna u Ġesu ta' lilna din hi omkom, din hi ommok. Jiena dawn ftit sibiex taqsam magħkom jalla nifmu din l-imħabba ta' din l-om għal-ħars lebda ma nixtaq lebda ta' din-dinja li tgħaddi u titlef lil-bina. Jiġru dawn l-affarijiet, però l-om li jiġrilek tkun taf xi ġifieri u l-missier li jiġrilek tkun taf xi ġifieri. Nitolbu anke biex il-mulej jgħinna li f'Marija naraw dik li twassalna għand Kristu. Ejjew nimlew ħajjitna bħal mamlieta Marija bl-affarijiet importanti, bl-affarijiet li jiswew, bl-affarijiet li żmien meta jgħaddi spiċċajna sena ngħid jiena imlejt ħajti b'xi ħaġa importanti. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tagħna. Jiena nemmen f'Alla, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mlej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuqhom il-profeti. Fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Qegħdin nistennew sa noħra taħt il-ħarsien tal-om qaddisa ta' Alla, nersqu b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu il-ħniena u slim mixtieq.
ħatkun il-Knisja xut fid-dinja tal-isem ta' ibnek Ġesu, dak li jġib is-sliem u s-salvazzjoni nitolbu. Nitolbu għal-mexxija tal-poplu sabiex jarfu il-valuri tal-ħajja umana sa mill-bidu u jaħdmu għal-paċi fost il-popli kollha nitolbu. Tolbu għalina l-koll biex bħal Marija nħossu fuqna l-ħarsa ta' wiċċek u nduq l-ħniena tiegħek tul il-jiem kollha ta' din is-sena li qed nibdew flimkien nitolbu. Minn dan is-santwarju dedikat lil Madonna ta' Pignu, nitolbu l-Madonna tbierek bil-paċi tiegħek lill-familji tagħna u għati kull għajnuna meħtieġa lil morda u lil daw kollha li jduru bihom nitolbu. Mulej Ġesu ixħed fuqna l-ħarsa ta' mħabtek waqt li tqawwina bl-Ispirtu tiegħek sabiex ngħixu dejjem fis-slim tiegħek, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. F'maħxtura fost bejjem ġoħar imgewż raf jibċejjeġ taħri wisfar emċkejkna tarbija taħlewa blaqis taħlewa tas-sema li taxxa il-nies min ġelek tarbija titwilet hawnhekk biex tibda min issa tinħaqar daqsek kif ebda qalb waħda ma nstabet li tħen biex frokna ta' kmajra toffrilek ftit kien. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, inti fit-tjubitek tibda kull ġid u twassal fil-milja kollha tiegħu. Għamel li aħna u niċċelebraw il-festa tal-imqazza Alla nħossu l-ferħ tal-grazzja li inti tiżra fina u nitennew bil-frott kollu tagħha bi Kristu Sidna. Nmulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xira tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr u nfaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-solennità ta' Marija dejjem Verġni li nislet il-liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tant li d-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jirtedu qdiemek is-setat, il-kor ferħana jfaħruk is-smawiet ma' s-serafini u l-qawit tas-sama, nitolbuk tilqa' t-tifħir tagħna waqt li bil-qima ntennulek u ngħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, s-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klan ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, ġdanu għal-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxerret għalikum u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xorġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U biċċu kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna illum mod partikolari niftakru f'ruħ Joseph xwiereb li għalih qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha, ma' San Ġusepp li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien ma' Marija din l-om li Alla tagħna Ġesu stess tagħna bħala omna ngħidu bil-qalb u nifhmu x'qed ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, int li jgħid l-apostli tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħarisx leħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal-ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal-ħajja ta' dejjem ammen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem.
O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O reħelu tal-imħabba, il-qalb tiegħi bihek tixxabba. Ejja o Alla f'eddej tiegħi, jisri f'qalbi jotmi jiej. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. Kemm jintħelu Ġesu tiegħi, kemm nixtieq inħadlek miegħi. Ħarstek ħelwa tieħdi bdija, li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O li ma ferħ tas-sema fedani żmien qaddis. Ġesu twieled għalina, ħelisna mitniġis. Fil-ar ġewwa maxtura ġib miegħu l-nafis. Ejjew bil-qalb kollha nfaħru, jinfaħru. Ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Fis-sema deru l-anġli biex lilu jagħtu ġie, u ħabru lil-ġrus kollha f'dak il-lejl ferri. Il-baċi l-aktar kbira li il-min jittama fih. Ejjew bil-qalb kollha nfaħru, jinfaħru. Ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Fil-ar ir-raja twajba ġew jaġlu ferħanin, u sabu l-Ġesu ċkejken f'eddej tagħna l-bnedmin. Malajr xterdet il-bxara li fostna ġil bambin. Ejjew bil-qalb kollha nfaħru, jinfaħru. Ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Nirringrazzjaw l-Alla ta' dan iż-żmien li silifna tagħna sena ġdida. Nitolbuh li f'dan iż-żmien
nimlew ħajjitna b'affarijiet importanti, b'affarijiet ta' valur. Glorja lil Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Kolna ferħana mulej tqarbina bis-sakramenti tiegħek, għamel id nitqarbina tkun tiswilna l-ħajja ta' dejjem, l-inna li għandna xorti nistqarru li l-imqazza Marija dejjem verġni hija Omm ibnek u Omm il-Knisja bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi. Fakkarkom dwar, skużawni dimmes niftef il-bidu, żbaljajtina, li l-ġabra tal-lum kienet għal dar il-Providenza. Min irid jagħti xi ħaġa iktar, nsejt ngħidilkom qabel il-Qudiesa jiena. Min irid jagħti xi ħaġa iktar jista' jidħol hemm ġewwa ħalli xi ħaġa, ma ninsewx din id-dar isir ħafna ġid. Mhux għax dawn huma ħutna, jiena mort, ma nafx mortux intom, isir ħafna volontarjat ukoll. Ġifieri kemm nista' jkun ngħinuhom ta' il-Qudiesa nhar l-ewwel tas-sena. Il-ħinijiet huma dawn. Filgħodu fis-6:15 ovvjament 8:30 l-10 11:15 is-santwarju jara l-Qudiesa u jiftaħ fl-4 u jkun hawn qudies oħra fil-5. Dun Gerard, id-direttur, jixtieqilkom is-sena tajba u jiena fismu wkoll nagħtikom is-sena tajba, jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqna u jberikna ta'. Illum hemm barka speċjali għal kull invejt ngħidu ammen. Alla għajn ta' bidu ta' kull barka, jagħtikom il-grazzja tiegħu, jimlikom u jfawwarkom bil-barka, u jħariskom u jżomkom qawwijin u sħaħ matul is-sena kollha. Ammen. Iwettaqkom bil-fidi qawwikom fit-tama u jagħtikom imħabba b'sabar qaddisa sal-aħħar. Imexxi l-ħajja u l-emil tagħkom fis-sliem, jisma' it-talb tagħkom hawn u kullimkien u jwassalkom fil-ħajja ta' dejjem. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru xandru l-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr l-Alla. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bandin. Halli, hallina l-biki, għaxana nidimmin. Ejjew, ja anġli mis-sema mija, taraw lil min ħala